Ix-xemx tagħna hija qawwija ħafna. Ir-raġġi tagħha jagħmlu ħsara serja fuq il-ġilda ta' tfal tagħna li hija fina u tenera. Ħin twil fix-xemx ixejjaħ il-ġilda tagħna qabel iż-żmien. Inaqqas ir-reżistenza tal-ġisem għall-mar u saħansitra iwassal għall-kanċer tal-ġilda. Tħallix dan ikun il-każ tiegħek. Ħares lil uliedek fi ġranet sajfin u libbishom il-biss protettiv bħal briret, ħwejjeġ bil-UV protection u nuċċali tax-xemx. Uża krema protettiva ta' spiss u wara kollox tħallihomx fix-xemx.